Persuni LGBT kontinwament jgħixu fil-biża' u huma suġġetti għad-diskriminazzjoni. Min l-akbar stħarriġ li sar fl-Ewropa mal-persuni LGBT juri li numru kbir ta' persuni LGBT iridu jaħbu l-identità tagħhom jew jgħixu weħedhom jew jgħixu fil-biża'. Hekk kif dawn kontinwament jesperjenzaw diskriminazzjoni, vjolenza u theddid fuq il-bażi tal-orjentazzjoni sesswali jew l-identità tal-ġeneru tagħhom. Dan l-istħarriġ sar mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għad-Drittijiet Fundamentali ta' Persuni LGBT ma' aktar minn 90,000 persuna minn madwar l-Unjoni Ewropea. L-istħarriġ juri li aktar minn 50% tal-parteċipanti huma konxi tal-liġijiet kontra id-diskriminazzjoni tal-orjentazzjoni sesswali jew l-identità tal-ġeneru, iżda dawn ma jeħdux passi legali jew ma jagħmlux rapport mal-pulizija. Jirriżultaw wkoll 2 minn 3 persuni LGBT jaħbu l-identità tagħhom waqt li jkunu l-iskola u aktar minn 80% tal-parteċipanti kienu vittmi ta' theddid jew bullying f'istituzzjonijiet edukattivi. 19% tal-parteċipanti ħassewhom diskriminati fuq il-post tax-xogħol jew waqt li kienu qed ifittxu impjieg. Waqt li aktar minn 30% tal-parteċipanti ta' dan l-istħarriġ qalu li kienu vittmi ta' vjolenza jew kienu suġġetti għat theddid vjolenti aktar minn 3 darbiet f'sena. Kif ukoll aktar minn 60% jibżgħu jżommu idejn il-partner tal-istess sess fil-pubbliku. Dan l-istħarriġ juri li persuni transgender huma dawk l-aktar affettwati mid diskriminazzjoni fost il-komunità LGBT, b'mod partikulari fuq il-post tax-xogħol u fil-qasam tas-saħħa.